Is-sibt filgħodu ingħatat l-aħħar tislima lil-Angelo Zara, jew kif kien magħruf ma' kulħadd Angelo. Ir-raġel li fil-vera sens tal-kelma kien Angelo għal tant persuni b'diżabilità li ddedika ħajtu għalihom. Fl-età ta' 81 sena, il-missier ta' żewġ titfal ħalla din id-dinja it-tnejn li għadda. Tul ħajtu Angelo kien rikonoxxut għall-ħidma tiegħu kemm fid-diżabilità kif ukoll fis-settur tal-anzjanità attiva. U serva wkoll għal snin twal bħala voluntier tal-Partit Laburista. Fl-omilija tiegħu il-qassis u fundatur ta' Dar Nazzaret, Dun Anġ Sejkel, faħħar il-ħidma kontinwa li Angelo kien jagħmel fil-Fondazzjoni Nazzaret. Dun Anġ qal li issa Angelo qed jistrieħ fil-glorja ta' dejjem, hekk kif ħajtu ftit li xejn straħ minħabba l-ħidma u d-dedikazzjoni tiegħu lejn is-soċjetà. Fost dawk li mlew u pakkjaw il-Knisja biex jiselmulu għall-aħħar darba fl-imkien ma' qraba u ħbieb kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President Mary Louise Colejro Preca u l-Prim Ministru Joseph Muscat fl-imkien ma' Sinjura Michelle Muscat. Is-Sindku taż-Żejtun Dor Isabella iddeskrivet lil Angelo bħala persuna li ta' ħajtu għall-oħrajn. Angelo Zara trid ħafna ħin biex tiddeskrivih, però f'kelma waħda, f'sentenza waħda, Angelo Zara ta' ħajtu għal bżonnijiet tan-nies illi verament ħass illi għandhom bżonn l-għajnuna tiegħu. Qabel id-difna fiċ-ċimiterju, Angelo ingħata tislima mill-isbaħ b'ċabċib minn ħaddiema li rkolderu emozzjonati u li b'turija ta' rispett xeħtu fjuri fuq it-tebut mill-binja ta' Dar Nazzaret. Grazzi kollox, grazzi kollox.